F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla l-mistidenti hija jirreper Malti Huli. Apparentement il-Huli d-dar għandu 4 tisrib ġo Vivarium u mhux l-ewwel darba li kollu ċertu xogħol pjanat id-dar jaslu l-ħaddiema jkunu jibżgħu misrieb u jitilqu l-barra u x-xogħol ma jsirx. Irid nisma' d-dettalji kollha l-lejla. Għandi kurżità wkoll biex inkun naf għalfejn il-hooligan ma jixtieqx li għad għandu 24 sena. Meta poġġewlu d-domanda jekk jixtieqx li għandu 24 sena, il-hooligan irrisponda fin-negattiv. Insiru nafu d-dettalji kollha minn hawn ftit ieħor prime time ħajibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Is-serata tajba u nilqakom għal prime time, grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata tagħkom miegħi bħal dejjem ma nkunx qiegħed waħdi. Fil-fatt il-mistidenti tiegħi tal-lejla salvawlu ħajtu meta kellu 6 snin. Jibża mix-Sharks u kważi ħadd ma jgħidlu b'ismu propja. Nilqa' miegħi lil Huli. Kif int? Tajjeb ħafna bib tiegħi. Is-serata tajba? Grazzi tal-li ċettajt l-istedina. Grazzi, bro. Tista' takkomoda ruħek. Jiena ħammur bil-qiegħda f'posti. Ma nafx hekk irrealizzajtx hooligan ma xar u jumej oħra l-miliet. X'għamilt? Ħatarma kmieni dis-sena mhux se tarma? Ħatitħaq. Propjament jien armajt id-dar f'Ottubru. Armajt x'kien? Qabel il-Halloween. Ifhimni, jiena bniedem ta' mitnamur. U għet minnhom huwa celebrations ta' żmien il-miliet. U propjament f'Ottubru għad dis-sena rrid narma kmieni qabel Halloween li festa li nħobba ħafna wkoll biex ingawdi iktar għax jiena insifer ħafna u tispiċċa nagħmel namod 15 minn Diċembru ma nkunx Malta, allura id-dar tiegħi ma ngawdijiex. Allura issa żejjint f'Ottubru u probabilment ikun għadu hemm safrar. Safrar, sa' jum San Valentino mbagħad. Isma' John, nisma' naqra xi ġranna taħna. Xi 15 ilu konna qegħdin l-offiċċju u kellna lejsi bil-ħsara. U ġew wieħed technician biex jirranġanna lejsi u beda jisma'na fl-offiċċju nippreparaw għall prime time u hekk u semmejna li tkun wieħed mill-mistiedna, ma nafx hekk hux vera jew le. U qalli li apparentement xi darba kien ġie biex jaħdimlek id-dar. Oh my God. Kif irrealizza li għandek is-srib telaq il-barra. X'kien għamel eżatt? Oh my God, le dak darba kelli bżonn nagħmel servicing tal-ACs tad-dar u fl-istudio. Iġveri vera di l-istorja. Żgur li vera. Dan ġew dar li l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed u xi wasal insomma fejn għandi l-istudio id-dar. Tagħmel is-sellun tela hekk u tilek għalli dilettant tal-ħut int. Għatlu le għala jien, għalli ġit narlak għatlu le għatlu dak terranium jien, vivarium, whatever. Għalli vojt imma għatlu le għatlu dak hemm isrib u xien għatlu srib nizzel is-sellun. Nistaġ bin kemm tela jiġri, jo. Ħareġ il-barra bid-dar, jien nimxi wara, niġru wara, għajlu l-istenna, l-istenna, għadax kem nibza minnom isrib jien. Għatlu daw srib żgħar jien, għalli aski kunu daqsek, u somma minna u minnem, ċempel li mallem tijaw. Bidejlu jim mux ħanaħda wara minn Ġveri l-istoria komplet, l-inna ma daħlinniex daqsek fid-det. Barra, tħriġ barra literalment fitri, asħab minn jarani, naġġilidna jew ġaħġa. Dak għajli, ebżalek, mux ħalit kolek, mux għed, u bdejt niprofa nikkalmaħ. Li ma li bida, ma nax bida għajlu fuq il-linja. Dal-ħaddim da technician partikolari, mux l-ewwel persuna li kif enduna bisrib tela il-barra. Kien hemm il-drabi oħrajn u kien hemm ukoll xi drabi li ċajtajti jena ukoll. Pero, fimni, jien jekk kien konna flit ibża minnhom, ovvjament, ħanafżak qabel u mhux ħanħallik teħendilhom jekk inti m'intix esperjenzat jew inkella ma trix tieħu dak ir-riskju. U kemm għandek srib? Bħalissa għandi
5 propjament, għax milux kelli l-bajt tagħhom. U kibret il-familja. Imma kellu 20 bajda propjament minn żewġ nisa. Waqt li kienu għedin ġal-inkubatur tagħhom, dawk jagħmlu xarejn pregnant u xarejn biex ifaqsu l-bajt, u l-bajt ma jistax ħallihom barra, sempliċi raġuni li t-texture tagħhom tiċċertu umdità u temperatura. Allura tikkontrolla bil-vivarium. Bil-inkubatur. Waqt li għadda żmien ġifieri ħarġu faqsu l-ewwel 2 minn beċċ u minn oħra, minn klaċċ oħra, u nistenna ġurnata 2-3 u ma komplewx ifaqsu. Tħalt fuq l-internet għamilt riċerka ta' malajr biex nara x'inhi r-raġuni u jgħidlek li ma li faqqas wieħed tittejn l-oħrajn ifaqsu, xiġifieri taqbad xafra rqiqa u taftit mill-xell tal-bajda tkun radba ħafna il-texture. U jekk ma tagħmilx hekk x'jiġri? Kif ġrali jien tlifthom kollha. Titlifhom kollha. U salvaj dawk it-tnejn. Huli, suġġett kompletament differenti, ftit tal-ġimgħat ilu maturajt sena, kemm għalaqt? Għalaqt 42. 42. Ma nħossni ta' 24. Ta' 24, isma' mhux dak l-importanti age is a number jgħidu bl-Ingliż. Hekk jgħidu. Mid-direzzjoni qed jgħidu li fuq Instagram iddeċidejt li issellem lil 41 sena tiegħek u tilqa' 42 sena b'naqra mod partikolari. Differenti, dejjem xi ħaġa differenti. Qed jgħidu li għandna l-filmat nistgħu naraw hawnhekk. Int fajt klassiku. Kemm int fajt classic? Time to say goodbye, 41. Dik x'għamilt il-bużaq ħallejta titlaq fl-ambjent, il-ġifieri jekk tiġri? Dak hu li provajt nagħti x'tifhem dak li jkun. Ġifieri nagħmel ħajti kollha nitbaqbaq biex in-nies ma jużawx plastik. Aħna aħna li nidru suppost għandna dejjem inqanqlu il-kuxjenza ta' dak li jkun u nwaslu messaġġ. Allura jien ħjam ir-rasek li aħna ħaġa bħal di u ma naħsibx għall-konsegwenzi. Tfajtu hekk kif qed taraħ biex dak li jkun anzi jidħol u jikkritika dejjem tfaħħar l-ambjent u tgħid l-ambjent hekk u l-ambjent hekk u issa qed tħammeġ l-ambjent int. U ma x'għamilt? Warajh eżatt dak kelli video ieħor pjanat li nagħmel wara dik il-bużieqa propjament hemm filmat ieħor dik il-bużieqa nġibha lura. Milli qed jgħid minnu direttur. Għandna l-filmat ieħor ukoll. Batuli nies, Batuli nies fuq ta' qablu. Għal min ħaseb li qed inħammex l-ambjent u battlek il-ħamila nas-seddiet. X'għalulek, jiena ħsibtek li vera d-daqda, Kien hemm ħafna li staqsewni bħal speċi stajt ma tlaqtiex il-bużżieqa u hekk u qatt inħalli għax ħallej daqsxejn gebbej video ieħor biex nitfgħu għax no pjaċirek nin kien naqra jien. Mbagħad kien hemm min letteralment u staqsini wow, kif ġibta lura? Magic. Holy Copperfield. Tuħġab ċipa, Thank you. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Huli, għadna kemm semmejna li għalaq 42 sena u jekk. Mhux ħadd tagħmel xi programm sija ssir 42, kultant tajt 24. Hekk kont se nsaqsik. Ma titħawwadx. Bdejna niċċajtaw fuq il-24 sena. Però fir-realtà ku kellek terġa' tmur lura l meta kellek 24 sena, tmur jew le? Oh, and to be honest, sabiħ jaġi kollok 24, pero fil-verità minn 24 għal 42, wieħed palma jaddi kulħadd għaddi minn ħafna esperjenzi fil-ħajja, dawk iżbieħ u kif ukoll dawk il-korop, bħal meta titlef il xi ħadd tażis, titlef xi annimal li kellek qalbek jien għalija l-annimal huma parti minn ħajti. Inħobb kull tip ta' annimal, ġifieri jien bniedem titħaqx bija li qas kokrox ma noqtol għax jien min jien biex neqret ħajja. Ġifieri jekk jien kapaċi inħarbu jew nemusa inħarraba minn flok noqtolha. Da bħal meta kif taf inti jien nibża mix-sharks. Mhux it-tort tax-shark li gdimni, jien qiegħed ġaħwejġu, I mean, who am I? Ma mmorx lura x'marrix nerġa' ngħaddi minn dak loġiq żgur li meta titlef il xi ħadd tal-qalbek. U fl-istess ħin dawk il-memorji li qegħdin ġa qalbi nixtieq issa d-dejt minnom, dak huwa kapitlu malu u we move on. Sabiħ li tħares il-qoddim. Eżatt. Pero ma nistgħux ma nitkellmux fuq il-moda li kienet meta kellek 24 sena.
ħafna ħwejjeġ kbar, kollox begi, li tsaċċi 3 sizes ikbar. Jew iktar. Jien qabel kont, meta mmur nixxa qalzit, jien ħobb ħafna l-ħwejjeġ. Qabel kont biex nixtri qalzit, indaħħal idejja minn ġal qalza minn taħt. Niftaħ idejjek jekk is-suba minn suba sa suba tmissil qalza ma nixtriex. Ma tixtriex. Ma nix u kien hemm ħwienet partikolari li kont inħallilhom id-dettalji tiegħi ma li tħulek li sed begi ċemplu li l-ewwel ħalli żgur ikolli jien l-ewwel. U għad għandek xi ħaġa hekk bħala rekordju jew m'intix ma żammejtx kollox għax diġà inżomm ħafna affarijiet jien dawk jonqos inżomm. Ma żammejtx. Għad wieħed jew tnejn rekorda. Kemm ma kattejfi, eh? Anka l-kelb iċċaqla men. Isma' vera tibża mix-xark. Tal-art milli kelb il-baħar. Imma vera tibża minnhom. Jien? Jien xejn ma jdejjaqni hawn. Ħanibdilek hekk. Jien iktar ħaġa li ddejjaqni u taħraqni ħafna u anke inti tajtek x'instaqsejtni jekk nibżax minnhom kellek iddaħħa fuq ħwejja. Imma ġieli smajt xi ħadd jibża minn wordina. Minn gremxula. Issa daw x'ħa jagħmlulek. Hija ħaġa normali li tibża minn xark li dab gidma ħajaqsmek joqtlok ibilak whatever. Imma tmur il-baħar tom jew le. Mela, under rules. Jien kelli accident żgħir ġal-baħar fej kienu laqtuni bullet tal-ħarpuni jgħidu, la sparaw fuq ħuta laqtu l-ħuta laqtu żaqajja u ħarġ li ħafna dem. U dak iż-żmien konna għadna kemm bdejna Malta li bdejna naqbdu d-Discovery Channel, il-National Geographic, eċetera, eċetera. U kontrajt dan id-dokumentarju mbierek li ix-sharks ixommu id-dem minn mil il-bot. Ara rasek kif U jien dak il-ħin, xin rejt nara dak id-dem ħireġ għax id-dem ġal ma jagħmel aġeb. Konna dinar labsin naħa ta' wara tal-arek, qabel waqa'. U xi rajt id-dem tiela dak il-ħin batni penikja. Jien imbagħad il-blażma qabadni tuħta nifs nom il-qudiem u nħossni ħanere. U mbagħad sibt l-ewwel biċċa hekk bil-blat tlajt magħha u ġejt zibelt, għattajt minnaw, grif, lem, sieħbi jitħaq u ekko zgur dak il-ħin titħaq, orrejt, wara tħaqtien u koll, għax maġara xej. Imma fil-realtà. Minn dakin għallaw bqajt impressjonatu jien nħobb ħafna il-films ta' Sharks, b'mod speċjali ġos il-one biss għax l-oħrajn għalija ma tantx. U x'taqmel iktar ma tibża minnhom iktar toqgħod taqraw. Kolli dik il-ċertu urgency biex narhom anke. Tiftijak in-nifsek. Joħroġ wieħed ġdid irid imur nara s-sinema. Tiftijak in-nifsek imma. Iva, ma miaċċe ma jistax jagħmel li xejn, għalkemm xorta miskin min ikun ħdejja biex naqbad nafaslu saqajja. Min jaf. Tiegħi ma tarax film ta' Shark miex, li spiċċa bit-benġil ma saqajja. Ma insomma, anyway. Jekk tieni ċans ngħidlek xi ġrali milux, mela waħda mir-rules li għandi biex jien ninżel ġal-baħar hi l-ewwel mela jien nom la dira biss. Dak l-unika post li dom. Biex inseraħ moħħi nom la dira biss sakemm ma jkun hemm okkażjonijiet fejn bil-forsa u tittom morna b'xi dajsa jew hekk u spiċċajna short term rules għalija dik il-biċċa xogħol imma dik storja oħra. Qed jgħidun li fadlilna 30 sekonda biss ġo. 30 sekonda mela, ninżel la dira biex ninżel la dira rid nara nisem barra, x'in nara nisem barra nħossni sejfa u ġew darba. Tagħmel kuraġġ. Eżatt, ninżel hawnhekk, it-tfajla il-mara kienet qiegħda ħdejja, dik nitilgħu jien 5 minuti oħra, 5 minuti oħra, telat qabli provajt inżomma ma rnexxilix, tani buka wiċċ, u dak il-ħin norok saqajja u kien hemm tifel ħdejja forsi kellu 4 snin, u qabad jgħajja xark, rinxin għal xark, in-nies qamu fuq id-deċċer ġew dej il-baħar, jien kont waħdi ħdej dan it-tifel bin-nisem barra u ma tiġri xejn. Għaddiebu għawi. U f'daqqa waħda nhar 4 delliet lan fuq as 5 tikwatanix imma l-verità daqskemm hija taw jien illumen kien fihom 4 to 5 feet żgur. U x'għamel John? Għaddew hekk. Taf ġadaqsek kilma bro ta' ġadaqsek kilma għaddew hekk mill-mal x'għamilt? Nitlob il-bambini jħodni. Ara kif tlajt tiġri l-fuq. Xi tlajt niġri ma stajx nimxi għajtek. Ma ċaqla. Belli hawnhekk kif ma nista' Ksaħtu. Dik kienet l-ħaraw mal da sajt. Eżatt, it-tifel fil-li għenet jibza fil-li għet jitħaqbija da barrani kien ta' fuq id-dekċa u kolħat ma nafx jek bdew xieħdu xirittrat tiegħu jek min jaf xamlu xo għamlu bija. Please, terġex ta' badini fuq ix-xar, ta' bada fuq 42. 42. Ġon, għazamna tal ġejt tiltaq miegħi lejla ferħad gost li ġejt hawnhekk terrakkonta li kemm fuq is-srib kif ukoll fuq ix-sharks. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaq miegħi lejla. Le, dik tiegħi, dik ħadd ma jista' joħodha.
ħatitlaq minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin għax fil-fatt grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni ta' tgħid differenti l-aqwa żmien tas-sena biex tkun tista' tgawdihom mhux vera b'naqra misħun żgur li talaq il-ġurnata bit-tajjeb. Grazzi għal Foss għalik ukoll għandha selezzjoni sabiħa ta' żebbuġ li żgur lek tikkombinhom ma' ingredjenti favoriti se tikkrea dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xema magħmula bl-idej mill-iktar aromatika kif la darba tinxtel żgur se jirnexxilek tikkrea dik l-atmosfera hekk perfetta għad-dar. Grazzi u l-komplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi nixtieq nfakkarkom mal-lajr li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Benessere Spa. Biċ-ċans li intom terbħu trattamenti, tmorru Benessere Spa, hekk qabel il-miliet forsi tmorru hemmhekk tirrilassaw, tagħmlu użu minn dawn it-trattamenti li ser terbħu biex tipparteċipaw tridu tidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv u tirrispondu għal dik id-domanda sempliċi li ssibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi. Qed nistennikom tipparteċipaw u iktar nistenna ir-risposti tajbin. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħajkompli prime time jaqpa' hemmhekk. Għandek imnieħrek imblukkat? Sterimar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok riħ jew sinusite. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssib fil-prodott qabel l-użu. Whether fried, baked or grilled, Fiordivita Bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. If it's bacon, it's Fiordivita. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Your event made perfect with Camilleri Catering. Total Tools, super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar, al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommi ma', konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopa friski pommi ma'. Soup so good, everybody wants some. The perfect gift this Christmas. Hensa. Shop in-store or online at hensa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Kontet nistenna li forsi tqum naqra u tkellem ftit lil-hooligan imma xejn baqgħet rieqda għax dal-ħin tal-ġurnata u għal-ħin fejn tibda il-mistrieħ taħħanel. Insomma anke wara nofsinhar tieħu naqgħu mistrieħ, insomma l-klip jorqdu ħafna iktar milli norqdu aħna il-bnedmin. Qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv tistgħu issibu filmat bid-dettalji kollha kif ukoll il-proċess kollu sabiex tkunu tistgħu tippreparaw dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi. Fil-fatt lill-mistiedna tiegħi grazzi għal kun qiegħed nagħmilhom poke u intom tkunu tistgħu tippreparaw wkoll id-dar permezz ta' dak il-filmat li ser issibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi bid-dettalji kollha ta' kif tippreparaw dan il-poke bowl. Sadan nixtieqkom il-lejl tajjeb is-saħħa u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit.
Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We believe that people should be proud to show where they live. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.